Il-kap tal-Oppożizzjoni u l-viċi tiegħu żelqu fil-ħalib jew aħjar fil-prezz tiegħu. Wara ġimgħat jitkellmu fuq is-suppost żieda fil-prezz ta' dan il-prodott ma wiġbux mistoqsija sempliċi dwaru jew saħansitra wiġbu ħażin. Konkret, tista' tgħidilna pereżempju il-prezz tal-ħalib kemmu u kemm żdied? Il-fatt li imma mhux nixtri l-ħalib jien kuljum ma tfissirx li m'hemmx eluf ta' familji Maltin u għawċin illi jixtruh. Kartuna ħalib kienet għada tiswa 81 ċentesmu jekk skimd tal-kartuna l-ħadra. Tiswa 86 ċentesmu jekk tal-kartuna l-blu skur. F'realtà l-Viċi Kap Nazzjonalista David Agius spiċċa jivvinta l-prezz tal-ħalib biex jiġġustifika d-dikjerazzjoni tal-kap tiegħu. David Agius huwa skor. Kemmu l-ħalib? Mhux vera. Fil-ħanuttana tara kemmu. Importati. U l-ħottaj li kemmola. 20 cents. Mela skorret. Mela, u skorret, u jena minix, u tajb tajjeb, kemmu l-ħalib? Eħid li kemmu l-ħalib. Kemmu. U xejti 126, għacċettajt. Il-ħalib molix. Il-ħalib molix. Morru reċerkaw, nistieden. Wara d-dikjerazzjoni ta' David Agius fiċċejna fuq li fiċċejna. Iżda l-prezz ta' David Agius għal ħalib frisk tal-benna ma sibni himkien. Però u jinsisti mod ieħor. U tajjeb li naraw oħrajn affarijiet oħrajn illi llum u anka